Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal Esprit. For the love of food, Golden Drop. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Ommima, nutrienti u konvenjenti. Orienta. Alpro Barista. Great for coffee, good for you. L-atmosfera tal-festi issa tinħass ġmiela. Ma stax jonqos li waqt Knockabout Sicilia nistedinkom biex tiġu miegħi sqallija biex immorru nesperjenzaw il-veru spiritu festiv tas-Siċiljani. Nista' nassigurakom jien li dawn l-episodji speċjali tal-Knockabout Sicilia sera għanqlulkom ħafna l-aptit, jiftħulkom l-aptit, però fuq kollox iqanqlulkom il-veru spiritu festiv. Fil-Malta u fil-Isqallija. Żgur ħafna minnkom taqblu miegħi li f'dan l-istaġun tal-festi m'hemm xejn nisbaħ milli tesperjenza tomiet abbinati ma' dan l-istaġun sabiħ, kif ukoll niddekoraw id-djar tagħna biex il-veru nesprimu l-ispirtu festiv. F'dawn il-ġimgħat ħanistidinkom tiġu miegħi bil-karozza biex immorru nduru Sqallija niltaqgħu ma' artiġġana mill-iktar kapaċi li grazzi għat-talent tagħhom qed jirnexxilhom jagħmlu l-festi tagħna naqra iktar speċjali. Mill-ewwel se naqbad it-triq fid-direzzjoni għal Ferla, ftit iktar minn siegħa sewqan minn Pozzallo. Din hija belt żgħira fil-punent ta' Sirakuża. Ferla hija waħda mill-bliet li hija mlaqma borgi più belli d'Italja. Ferla ser niltaqa' ma' Franco Manuele, dulċier mill-iktar rinomati fl-Italja li jispeċjalizza fil-panettone. Il-panettone, il-veru simbolu tal-Milit Taljan, hija fl-oriġini tiegħu lura fis-seklu 15. Ma l-isem tal-panettone hemm leġġenda marbuta li tajt li l-isem oriġina grazzi għal assistent żagħżugħ li kien salva kejk tal-Milit milli jinħaraq. L-assistent kien jismu Toni. Allura il-kap ta' dik il-kċina kien semma dak il-kejk Pan de Toni li evolve eventwalment għal panettone l-isem li da fuq illum. Il-forma tal-panettone hija distinta, bil-parti ta' fuq timpressjona kopla, karatteristika li tieħu l-għamla tagħha grazzi għal ħmira. Matul is-snin, reġjuni u bliet differenti evolvow il-panettone biex illum insibu verżjonijiet differenti ta' dan il-kejk Taljan tant maħbub madwar id-dinja. Għadni kemm wasalt Ferla biex niltaqa' mad-dulċier bravu Franco Manuele. Franco huwa wieħed mill-iktar dulċiera rinomati fl-Italja u jispeċjalizza fil-panettone. Għandi ngħidilkom li mal-ewwel x'in tidħol f'din il-kċina, ir-rieħa taqsamlek qalbek. Hawnhekk ix-xogħol għaddej ġmielu. Kulħadd iffukat biex ilaħqu mad-domanda. Issa li qegħdin ftit ġranet il-bogħod mill-miliet. Meta bdejt nitkellem ma' Franco mill-ewwel qasam miegħi l-ammont ta' esperjenza li għandu f'din il-professjoni. Faccio questo lavoro da 35 anni. Franco jirrakkunta li l-beda l-karriera tiegħu meta kien tfal f'pastiċċerija żgħira li kellu missieru. Ħada il-knisja prinċipali ta' Ferla. Ikompli jirrakkuntali li l-panettone għadu jippreparaħ bl-istess riċetta artiġjanali u riċetta sigrita tal-familja Manuele. Jintużaw biss l-iprem ingredienti, kollox naturali u mixtri lokalment. Tul is-snin Francesco u t-tim tiegħu introduċew 10 verżjonijiet ta' panettone, kollha b'tomid distinti u partikolari immens li minn hawn ftit ieħor ħanirrakkontahomkom fid-dettall. Infakkarkom malajr fil-kompetizzjoni li għandna d-dejja flimkien ma' United Colours of Benetton fejn iridu naraw ir-ritratti tagħkom bit-tema tal-miliet u dak ir-ritratt li tibatulna grazzi għal United Colours of Benetton jista' jrebaħkom rigal li jagħmlilkom il-festi tal-miliet naqra iktar speċjali. Ibatul ir-ritratti permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook ownbonici.tv. Kif wetkom iktar kmieni wasal il-ħin biex nirrakkontalkom fid-dettall il-verżjonijiet differenti ta' panettone li kreaw Francesco u t-tim tiegħu. Niskuża ruħi bil-qudiem għax żgur ħaniftilkom l-aptit. Hawnhekk
it-tradizzjoni tiltaqa' mal-innovazzjoni. Kull toma tissodisfa palat differenti. Isma' naqra d-dettalji. Panettone Siculo, il-panettone uniku ta' Francesco li huwa magħmul bil-konfettura ta' żebbuċ, żbib u konfettura ta' tadam ta' ċirasa. Il-panettone artiġjanale b'toma elevata. Panettone Nero Ibleo, panettone bl-aġina tal-kafè, konfettura tal-irkotta, ċikkulata skura u żbib. Ejli int jekk tistax tirrifjuta biċċa minnu mal-kafè ta' filgħodu. Panettone Panolio. L-ingredjenti tiegħu jinkludu l-ifjel żejt ta' żebbuġa, lews, konfettura ta' żebbuġ u żbib. Panettone rik fit-toma, lussu għal palat. Panettone Choco, il-panettone artiġjanale ta' Francesco għal veru chocolate lovers. Panettone baġina klassika u biċċiet ta' ċikkulata skura. Dan il-panettone impossibbli timbastak biċċa waħda biss minnu. Panettone Classico, il-verżjoni oriġinali tal-panettone skont ir-riċetta sigrita ta' Francesco, b'ingredjenti li jinkludu żbib, konfettura ta' ċitru u ġileb tal-lews. Toma klassika b'involviment tal-iprem ingredienti. Panettone Carato, panettone uniku u ferm differenti mill-kumplament li jinkludi aġina ta' ċikkulata u ħarrub, biżbib u konfettura, bil-wiċċ imżejjen bil-ħarrub imnixxef u mitħun. Il-famuż panettone Pan Rico, splużjoni ta' tomit Siċiljani, miksi biċ-ċikkulata bajda u ingredienti li jinkludu żbib, konfettura tal-irkotta, konfettura tal-qoxra u tal-polpa tal-bajtar tax-xewk. Panettone li diffiċli tispjegaħ bil-kliem, però żgur jolqotlok il-palat. Panettone Delizia dell'Etna, magħmul minn aġina bil-pistaċċi u ċirasa sewda, b'konfettura tal-marsala. Definittivament panettone uniku li jiddispjaċik li jkollok taqsmu ma' ħadd ieħor. Panettone Ibleo jikkombina l-konfettura tal-larinċ mat-toma delikata tal-ġews u tomi deċiżi tat-tin imqaddet. 3 ingredienti li jimalgamaw flimkien b'mod uniku u jwaslu panettone li impressjonaka. U finalment, il-Pandoro, il-panettone favorit ma' dawk li jħobbu s-sempliċità. Francesco jirnexxilu jwassal panettone b'konsistenza mill-leħfef li faċilment tfakkrek fit-tajjar. Impossibbli tagħżel il-favorit tiegħek minn dawn l-10 panettone u biex l-affarijiet issir iktar diffiċli, din is-sena għandhom edizzjoni speċjali ta' panettone li minn hawn ftit ieħor Francesco ħajjispjega d-dettalji ta' din l-edizzjoni speċjali li fuq is-suq hawn biss 80 panettone minnu. Ħamorru laqfa żgħira ta' riklami, Knockabout Sicilia jkompli dal-waqt. Hey, int li qed tara Knockabout Sicilia. Għamel like il-Facebook page tagħna owenbonnici.tv u pparteċipa f'kompetizzjoni li għandna dejja flimkien ma' Alpro Barista. Ta' kull ġimgħa fuq il-paġna tiegħi owenbonnici.tv qed impoġġilkom domanda differenti flimkien ma' Alpro Barista u intom tridu tikkommentaw bir-risposta tagħkom. U jekk ir-risposta tkun tajba, intom tistgħu tkunu rebbieħa ta' din il-kompetizzjoni. Nispera li nirċevi risposti tajbin biss. Wasal il-ħin biex nieħu pawsa żgħira minn dan il-ġmiel ta' tomiet, però m'għandhomx ma nerġa' nirritorna hawnhekk biex insirna fiktar minant Francesco dwar id-diżerta tal-miliet favorita tiegħi, il-panettone. Qed insemmu l-miliet, infakkarkom li aħna flimkien ma' Kuċina Doro nixtiequ nagħmlulkom il-miliet naqra iktar speċjali. Irridu naraw ritratti tagħkom flimkien mal-familja. Ibatuhomna permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook owenbonnici.tv u dak ir-ritratt li tibatuli jista' joħroġkom rebbieħa u jkollkom festi kemm xejn iktar speċjali. Naqbad it-triq lej Caltagirone, sija sew ambot minn Ferla. Caltagirone qed jistennini l-artiġġan Salvatore Patti li hu magħruf għal prasepji elaborati b'materjali alternattivi u mill-iktar artistiċi li għamel ta' kull sena.
Il-Maestro Patti, dak kollu li qegħdin taraw hawnhekk, għamlu bidejh anki s-siġar li hawn mad-dawra. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal United Colors of Benetton. If it's bacon, it's Fior di Vita. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Ommima, nutrienti u konvenjenti. Orienta. Bottle Green Cordials u Sparkling Presses, mamulin b'ingredienti ġenwini b'tomit superjuri. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal United Colors of Benetton. Ommima, nutrienti u konvenjenti. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Orienta. Bottle Green Cordials u Sparkling Presses, mamulin b'ingredienti ġenwini b'tomit superjuri. F'dawn il-ġimgħat ħan nistidinkom tiġu miegħi bil-karozza biex immorru nduru sqallija niltaqgħu martiġġana mill-iktar kapaċi li grazzi għat-talent tagħhom qed jirnexxilhom jagħmlu l-festi tagħna naqra iktar speċjali. Naqbad it-triq lej Caltagirone, sija sew ambot minn Ferla. Caltagirone qed jistennini l-artiġġan Salvatore Patti li hu magħruf għal prasepji elaborati b'materjali alternattivi u mill-iktar artistiċi li għamel ta' kull sena. Kif taltaw ġew bqajt impressjonat bl-ammont ta' kreattività li għandu l-Maestro Pitti. Kull ma waw ġew inħadem kollox bl-idej u għamel kollox hu b'materjali riċiklati u l-attenzjoni għad-dettalji hawn hija xi ħaġa li tibqa' impressjonat meta tara l-affarijiet mill-viċin. Maestro Patti, complimenti per il lavoro che hai fatto. Ogni anno i tuoi presepi hanno sempre una tema particolare.
Allora, io Salvatore jispjega li ta' kull sena l-presepji tiegħu ikunu kompletament differenti u jiġi ispirat minn dak li jkun għaddej madwaru u madwar il-komunità ta' Caltagirone. Fl-aħħar xhur l-artiġjana u ċ-ċeramisti ta' Caltagirone qed jaħdmu bisħieħ biex jerġgħu jagħtu ħajja l-isnajja taċ-ċeramika. U għat tiddispjaċira l-komunità ta' Caltagirone li l-ġenerazzjoni l-ġdida mhux qed jażlu ċ-ċeramika bħala l-professjoni tagħhom. Sitwazzjoni li se twassal biex l-arti taċ-ċeramika ta' Caltagirone tkun f'periklu li tintilef. Il-maestro għażel it-tema taċ-ċeramika għal prasepju ta' din is-sena biex jippromuovi u jagħti iktar ħajja lil din l-arti tant sabiħa. Il-Maestro Patti dak kollu li qegħdin taraw hawnhekk għamlu bidejh anki s-siġar li hawn mad-dawra. Maestro Patti, grazie mille per averci accolto. Grazie. Komplimenti per il lavoro, Altrettanto buono. Grazie mille, grazie. Wara li rajt id-daqs ta' dan il-presepju u l-ammont ta' kreattività li fih, nifhem għalfejn nies ta' Caltagirone kif ukoll l-isqallin jirreferu għal presepji bħal dawn bħala presepji monumentali. Illum ħannidu kompetizzjoni ġdida grazzi għal Ommi Ma, is-Sopop Friski. Biex tipparteċipaw fiha faċli ħafna. Tridu tibatu li ritratt tagħkom permezz ta' messaġġ privat imgezzin. Issa li bdiet il-kesħa rridu narawkom imgezzin. U dak ir-ritratt li tibatu li grazzi għal Ommi Ma jista' joħroġkom rebbieħa. Il-missjoni tiegħi biex insirna fiktar dwar l-artiġġanat Siċiljan marbut ma' dan l-istaġun tal-festi ma taqafx hawnhekk. Knockabout Sicilia li jmiss, ħabbur niltaqa' ma' ċeramist bravu li x-xogħol tiegħu ta' żmien il-miliet iżew huma l-karatteristiċi Siċiljani. Nerġa' nirritorna wkoll Ferla għand id-dulċir Bravu Franco biex nisimgħu aktar dwar il-panettone kif ukoll verżjoni tal-panettone b'edizzjoni limitata. U la bdejna niftħu l-aptit ħammorru wkoll Serakuża għal iktar tomit klassiċi Siċiljani. Niltaqgħu għal Knockabout li jmiss. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal Esprit. Koliosh Authentic Greek Yogurt. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Ommi Ma, nutrienti u konvenjenti. Orienta. Alpro Barista. Great for coffee, good for you. Hey, int li qed tara Knockabout Sicilia, għamel like il-Facebook page owenbonici.tv u parteċipa f'kompetizzjoni li għandna għaddejja flimkien ma' Bottle Green, Cordials and Sparkling Presses. Biex tipparteċipaw, idħlu fuq il-wall ta' owenbonici.tv u sibu r-ritratt tiegħi flimkien ma' Bottle Green. Hemmhekk ikkummentaw u nnominaw il-min tixtiequ li jkun ir-rebbieħ ta' din il-kompetizzjoni, ħabib tal-qalb jew membru tal-familja. Qed nistenna minn għandkom. Wara l-1565, il-Belt Valletta fi żmien il-Kavallieri saret l-isplendur tal-arkitettura barokka. Il-Kavallieri tal-Ordni ta' San Ġwan kellhom 3 bereġ Franċiżi. Iżda l-Berġa ta' Provenza kienet prominenti bil-pożizzjoni tagħha fil-qalba tal-Belt Valletta. Din hija l-unika waħda li għadha wieqfa wara t-tieni gwerra dinjija. Il-Berġa ta' Provenza hija eżempju tal-istil ta' ħajja lussuża li kellhom il-Kavallieri. Id-daħla tal-Berġa hija mżejna b'affreski tas-seklu 18. L-emblema fuq it-tarka tirrappreżenta l-ordni, iżda meta tħares b'attenzjoni fuq il-bib prinċipali hemm emblema tal-lingwa ta' Provenza. Ġiet skoperta pittura murali oħra u din tinsab fl-uffiċċju tal-istaff ta' Heritage Malta. Għal darb'oħra issa libbit minn ponot jidher prominenti fost iżjien ieħor mal-arkata. Biċċa amara li kienet tintuża l-attività ta' kuljum għadha ġewwa l-Berġa. Din il-mejda kienet tappartieni lil Kavallieri ta' Provenza. Fuq ansibu tnaqqix imżejjem bl-arma tal-lingwa ta' Provenza. Fuq quddiem fil-ġenb insibu wkoll l-ornamenti ta' Fleur de Lis. Jekk għandek 60 sena jew aktar u l-istorja hija l-qalbek, tista' żżur ħafna mis-siti u l-mużewijiet ta' Heritage Malta bla ma tħallas xejn. U miegħek tista' tieħu żewġ titfal jew żgħażagħ li jidħlu b'xejn ukoll. Kull ma trid tagħmel hu li tapplika l-passaport tal-anzjani ta' Heritage Malta billi tmur fl-uffiċċju tal-Kunsill Lokali tar-raħal tiegħek
u tieħu miegħek il-karta tal-identità. Heritage Malta, parti minna. Il-Ministeru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża għat-tieni sena qiegħed jitrasforma l-Park tas-Salina f'villaġġ maġiku tal-miliet b'tema ambjentali bl-isem Christmas in the Park. L-għan ta' dan l-avveniment u għalli apparti milli tkun esperjenza divertenti għall-familja kollha, dan il-villaġġ għandu l-mira li jippromovi wkoll prattiċi favur l-ambjent matul dan il-perjodu ta' festi. Id-dħul għal dan l-avveniment huwa bxejn għal kulħadd u joħloq esperjenza indimentikábbli f'dan iż-żmien tant sabiħ tal-miliet. F'dan il-villaġġ ser ikun hemm divertiment għall-familja kollha. Fosthom ser insibu għażla ta' attivitajiet edukattivi għat-tfal, insibu esperjenza ta' realtà virtwali bħala parti mill-proġett Saving Our Blue, kif ukoll erja dedikata tfal fejn insibu bouncing castles, train ride, face painting u sandcrafts. It-tfal għandhom ukoll iċ-ċans li jiltaqgħu ma' Santa Claus, kif ukoll jesperjenzaw il-presepju ħaj. Il-kbar jistgħu jgawdu minn prestazzjonijiet u shows minn kantanti stabiliti fuq il-palk prinċipali. Fil-Park tas-Salina, fi Christmas in the Park, tista' tesperjenza passaġġ imdawwal bi strutturi ta' annimali mixawla uħud minnhom fil-periklu li jiġu estinti. Wieħed jista' jikseb iktar informazzjoni dwar dawn l-ispeċi permezz ta' QR codes. Fi Christmas in the Park ħassib ħafna tomit tajbin, abbinati ma' dan iż-żmien tas-sena biex niċċelebraw b'mod sostenibbli. Kull min jattendi Christmas in the Park qed jiġi mħeġġeġ ikun parti mill-inizjattiva Bring Your Own Container. Ġibu magħkom platti u tazzi li jistgħu jerġgħu jintużaw biex tikkun smaw fihom l-ikel u x-xorb li jinxtara waqt Christmas in the Park. Bl-inizjattiva Bring Your Own Container se tingħata skont fuq l-ikel u x-xorb li jinxtara. Niżlu dawn id-dati fid-djarju tagħkom Christmas in the Park fil-Park tas-Salina bejn il-ġimgħa 8 sal-ħadd 17 ta' Diċembru. Niltaqgħu